Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom, illum għandna mistieden ġdid u nittamaw li tieħdu gost. Bħalma ħadna wkoll fil-każ ta' l-għannejja l-oħra. Għandna il-Leli Aksisa, Naħal Ormi, magħruf bħala il-Baqra. Li nagħtik merħba u ħanamlu dawn fit programmi fuqek fuq ix-xogħol tiegħek li għamilt bħala għallana u nisimgħu wkoll xi serati li ħadsen fihom inti u fl-istess ħin ukoll kif se tiżviluppajt dal-għana. Kemm għandek żmien l-lum lejl? Jien għandi 62. Sewa. U kemm ilek tanni? Ili għanni għajl-su karriera ta' 35 żgur. Sewa. Pero kont għamil periodi kont waqaft għax kelli xej waħda ta' trabel fija nifsi jekk kelli bżonni għafima u man batarġa bdejt l-istess karriera xil-vizzju u d-dilizzju jitwilet miegħek u jimut miegħek. Allura bħala bidu. Meta bdejt l-ewwel darba? Jiena l-ewwel darba li bdejt kunna kien hemm ngħidulu ta' ċoq fil-Marsa fil-biċċerija, kien hemm Salvu Ruġel, kien hemm Ġulin ta' Gustant ngħidulu, kien hemm Pawlu l-Għannej, u Għannejja kell-antiki Pawlu il-Biest, miskin mhux qed nifendih kunna sebu Pawlu l-Aman, insomma l-Fuk l-Bambinu, tifhem u Għannejja kell-antiki Pamletu, Salvu Ruġel, narġa nsemmiħ għax ta' minni semmiħ, għax l-għana tijaw baqa ġamuħ il-Maltin u bħal isu kif naqbat nejda bħal isu attiv ġal-muħta l-Maltin għax kellu kliemu ta' poeta, propja ta' poeta. Illum fil-prezent għanna wieħed li huwa il-kalibru tijaw, pero ma żviluppi u ġertu għanodu bħalma żviluppa Salvu Ruġel. Salvu Ruġel kien jgħanni kullum kien u jgħanni li għanna spiritu prontu mux, pero dul-budaj li għanna l-lum, wieħed mill-poeti li għanna bħala għannej, molta semmux. Jina għalija, mux għetim maqdar l-oħrajn, għax kullħat għannej, per eżempju, bħal dul Zeppet Azika mistu xtetlu mux għannej. Mikiel Superstar mistu xtetlu mux għannej. Ġowi taraħa ġdid mistu xtetlu mux għannej. Fimni, umma dun il-budaj inħess li maqtuħ naqriżiet mill-oħrajn. Għax huwa bniedem ta' esperjenza kbira għandu moħħu jaqdiħ u jaqdiħ għal kollox. Fimni, duk inħess li huwa il-level u l-kalibru bħalma kien Salvu Ruġel. Għax il-bambuċċu għannej jgħol. Mistux maqdru. Li ġi tsijuħ Salvu Ruġel ġi tsijuħ. Ġifiri jekk għawt nejta bil-bambuċċu għed minnam jgħol. Ġifiri baqa ħanidu għak nofst iż-żon antiki li huma ħarġu għom daw l-istess antiki l-qudmanet. Għed tifimni? Għax għawdu Zeppi ta' Sikan diħal ma' 72 sena. ċikku Di Giorgio l-istess. Fimni? Bambuċċu ta' zminu bħoli. Tifhem, ġifiri baqa erbattivi mill-li ħallew u l-frott l-għannejja xjuħ li kellna li kienu favoriti u għodhom jissemmew jisimem. Ħalli xwada l-luga. U għinda kalkula jiena naħseb dejta l-ħabta tal-1965, sawet najt? Maħna 62 bdejt. 62, sawa. U ma min għannejt l-ewwel darba? Jien l-ewwel darba għannejt, u bil-bdejt ngħidlu Salf, bżalija. Salf, u issa għaldilek. Issa mbagħad ngħidlek, għax hekk kien. Ma' Ruġel? Ma' Salvu Ruġel. Ma ninsija qatt. Bida għamilli, issa mbagħad ngħidlek kif jien ħanispiċċaw. Meta spiċċajna tux qalli. Għallek ma tieħux żbeżbiża. Ma tistux trabbi l-għaqal. Għalli furdieri jekk jien ma nissokkokx, min tista' tiżviluppa qatt. Però Salvu kellu waħda. Kien jieħu peċenzja u ħbos biżżejr. Ma kienx tip tannej li għaxtun għatmanna, jew għaxdu ma tanċu
għannej tajjeb, jew xodu jibda, aktar ma jsibek zejru dajjef, aktar irekrek miegħu u jġurrok miegħu biex jgħalmek u jizviluppuk. Qed tifhimni? Kien hawn mill-xjuħ li ma noqgħodx insemmi l-duk mill-ieħor li ma tax kienu jieħdu pjaċir bina. Il-għala, għax ma kellemx dik il-paċenzja bħalma kellu. U tant kellu paċenzja kien għat-tifal l-għala li jieħu pjaċir. Meta jkun qed iħarreġ għannej li jkun għadu qed jibda. Qed tifhimni, darba għatux għalli jiena għalli mhix dukan il-preġu tiegħi għalli li ngħid ara ħareġ mhux ħażin ħarreġtu jien. Salvu l-ħamra ħarġu zeppi ta' sika. Per eżempju, ma ħareġ għannej ħażin mhux ħalli safennu fien. Sewa. Ħafna għannejja mżuru l-kuġin. U għed mill-għannejja u kol tal-imġar. Qed tifhimni, imma aħna dejjem aħna ċertu livell ta' dawk ix-xjuħ li tritu ma tridx jiebsa biex tfalli, missa toħroġ ħajħroġ kulħadd 100% u laqqas se joħroġ kulħadd tal-first class, imma ħanejdu hekk, ma ddajja l-ħadd u fejn tkun toħroġ ta' roġol u tixbor l-unur tiegħek skont il-level li tkun. U l-ewwel darba għanejt mela ma' roġel, fejn kontu eżatt? L-ewwel darba għanejt ma' roġel, l-ewwel darba għanejt l-istemperija dik li għanejtu la kienet l-istemperija ta' Mintlof. Sewa. Il-Marsa. Il-Marsa. Sewa. Bakkont għanejt għanta ċoq. Mija un bakkont għanejt għant Lucy. U għanejtu għakkant indrin, il-faħħuri, għant mienu ta' zejtun. Fej kien jaruna, kun kien hemm indrin ta' zinżraqiet l-Ingilterra l-lum. Kien janni mamliet u ħarreġ aħna. Mbagħad u ħarriġna, viru ħarriġna, salvu, u mamlietu dejjem ma saqajna kunna nkunu fuq ix-xogħol tal-ġebel. U kompla ħarriġna mlietu. Fl-istess ħin nifhimni. Għax għamletu ma kienx jgħannej, ma kienx il-kalibru ta' salvu. Ifimni, bħala għana ma kienx kalibru ta' salvu, pero kien għannej gustus, għannej nadif, kellu l-leħen, kellu kullu xu. Għettifem, u għahna dejjem ma saqajħ, u dejjem nitħarġu mill-laħju li nisteħu. Nifhem ġifieri anke waqt ix-xogħol kont. Ejwa, waqt ix-xogħol jien narfa l-ġebel għamletu, qiegħed. Windrin għamal il-kubtu, u ġieli jindrin jarfaw. U jien nagħmel l-irkubtu, u wieħed jela mbissellum mal-ġebla jgħanni. Liħor qiegħed jgħanni fuq l-ħajt. U sejrin hekk kunna nettiewa, għax dok id-delizzju tagħna. Inti tifhimni flaxja fejn samurru, fejn San Francesc, għand id-ditu. Hemmhekk wieħed mill-ħwienet antiki fil-pjazza ta' San Francesc li kien isir l-għana. Ħal-Ormi qed ngħidu. Ħal-Ormi. Mbagħad kien hemm ħanut ieħor wara l-Knisja, kien għand ċertu wieħed żarel. Ta' Patutu ngħidulu. Hekk tifhimni, ġifieri dawk illa valur ta' killa n-nies antiki li pereżempju mhux għax jien għandha xi żmien kbir imma jiena lħaqt lilhom sewu. Kif qegħdin fuq dawk jien, kon ħasaqsilek iktar quddiem ħanamlu issa ħalli noġġ nirrepetu. Barra daw iż-żewġ teħwienet li semmejt. Kien hemm ħal-Ormi niftakar sewwa jiena kien hemm ħafna ħwienet oħra. Issa minnek xi ħaġa fuqhom. Kif? Il-ħwienet l-oħra. Il-ħwienet l-oħra kienu pereżempju isir kultant tagħna ġafien, però ma kienux isir ħafna għala bħalma kien isir. Ħanejdu hekk f'dattnejn għax dattnej kienu qegħdin li anke miż-żejtun ġew jgħannu hemm. Qed tifhimni kif inhi ġieli għandna pereżempju fejn il-Vitorja għandha Galluwa. Qed tifhimni hemmhekk għand ngħidu tal-għatu. Ġifieri ġieli siwl ħal-Ormi l-emmulaw. Imma huma kienu żewġ ħwienet li kienu ħanejdu hekk it-top tal-għana, qed tifhimni ta' dik iż-żmien. Ħalli sanna silta nisimgħu biċċa żgħira minnha qabel inkomplu nitkellmu. Dis-silta qed narina ħattu sehem fiha u l-Giler u ġveru. Fredu Grima tal-Marsa. Iż-Żebbuġi. Minu Żebbuġi? Zeppi. Zeppi Żebbuġi sewwa. U inti. U jiena. Sewwa. Ma kien idoqilkom dakinhar? Dara u l-sigar. Sewwa. Tifla tiegħu. Sewwa. Jew it-tifel tiegħu insomma. Tifel tiegħu. Ejwa u minn għalija Karmu Żabburi kien hemm. Sewwa. Fejn kienet saret il-biċċa? Dija sura ta' Joseph. Sewwa. Fejn randabaw ta' fejn Pawla Wolfs. Fejn tat-Torn il-Marsa. Ħalli nisimgħu silta minnha.
Arġa fakkarna fi tik joġbok qiegħed janni u qiegħed idoqilkom. Hemmhekk qed idoq is-sigar u t-tifel tiegħu insomma u karmlu ngħidulu karmlu l-kappellan minn ħażabbar. U dawk it-tlieta qed idoqqu u l-killer qed jagħni l-ewwel wieħed wara Fredu Grima. Mbagħad Seppi Żabuġi mbagħad jien. Dik badna naqra argument bejnietna tufentula titla tiġi flana. Ħoġa fuq li taqbada. Ħalli kompli konxa dajt. Le. Ġifieri fuq ħaġa fuq li taqbada. Min argument mistax tagħni. Mela, ħalli morru l-ura kif konna qegħdin nitkellmu qabel din is-silda u kombinazzjoni s-silda qed titkellem eżatt fuq ambjent li kondu qegħdin f'ħanut tannu bejnietkom. Mela, konna semmejna aħna dawk il-ħwienet fejn inti kont murtanni. Issa barra l-ħwienet taħal qormi. Żgur li kien hemm postijiet oħra fejn inti. Kien hemm l-qajjenza dak iż-żmien. Għajdin. Konna mmorru l-qajjenza l-ħadd wara nofsinhar. Sewa. Kulħadd imur beħġar u hemm. Kellu kamra Pawlu l-Bies, Pawlu Lama. Sewa. Insomma, dawn kien hemm kellu private ħażina minn dawk ta' Gaza l-antiki minn dawk il-ħodor ngħidilhom jien. Kien jużuha bħala bar. Sewa. Għax ma kien hemmx biċċa kamra. Sewa. Il-bqija blatu xaqari u baħar kien hemm. Issa żviluppa fejn konna mmorru. Sewa. Ejwa. U barrek qed bħalma qed ngħidlek konna mmorru għand Indril Faħuri, konna mmorru għand Mienu, konna mmorru għand Lusi Belt ġdida. Qed tifhimni għand ta' ċoq il-marsa fejn illum ma jinfeċċ. Qed tifhimni? U kien hawn ħafna ħwienet oħra pereżempju għand fejn l-erba' ħwienet għand il-metall għal-Musta. Jiġifieri għodu sal-lum. Mekka għodu ħanut sal-lum, għodu ħanut stil antik. U għodu jagħmlu l-għana xorta waħda bħalma kienu jagħmlu qabel pereżempju kull xenifettillu kien jagħmel sarata. U meta kien jagħmel sarata l-metalla. Kull nasab ħosa fil-għodu ta' għax m'hemmx dogol ieħor wara l-nispiċċaw. Kulħadd jaqbad jiltaf bil-qiegħda u jittalla il-platta l-ikel. Qabel hekk kunna qabel mhux moħħna fil-flus. Illum Marija Santa Amme ma nafx għala, kull ma nagħmlu kollox bil-flus. Qed tifhimni. Allura l-affari fil-fatt inbidlet. Fil-fatt dak ikun sensasik, għal-bidu kif kienet issir ta' tal-għana meta bdejt inti. U għadha kif semmi kif isir illum. Qabel nibdew il-bidu, qabel kienu isejħulek biex tkun mistidin u kellha tmur f'ħanut u min ikun hemm ieħor sem. Qabel hemm sarata kont muru tanni. Sewwa. Mhix noqgħod inxandara ħanejdu hekk Peppe u Ġanni u Majsi. Qabel kien hemm lan għand il-Faħuri, hemm lan għanduk, hemm lan għanduk, hemm lan immurru
Solet l-ewwel sija, solet t-tieni sija. Minn m'għandniex jgħajjatlu tal-ħanut biex jgħajjat il-ħaddieħor u kemm bżonn isiru 3 sigħat isiru, kemm bżonn isiru 4 isiru. Qed tifhimni, ma kellniex dawk il-ċertum piki qisu bejnietna. U duk irid jitħallas għalek, kull ieħor irid jitħallas għalek. Mhux qed ngħid lillum il-kwestjoni tal-lum mhux mod ieħor minn dak iż-żmien. Però ma nufx il-ħala bejnietna l-aħna Maltin. Bejnietna. Ma naħmlux, għaw ħafna ma naħmlux wieħed il-ieħor fuq is-settur tal-għana. Fuq is-settur tal-għana meta kultura tagħna tal-Maltin. Hemm bżonn jekk kienu forsi laqra ħjur minnek, ammettilu laqra ħjur minnek. Dak kulħadd tażatt m'jistix tkun. Inti minn dejjem kont għandni spiritu pront. Ejwa, minn dejjem għandni spiritu pront. X'kien dan li speċi ħajrek iktar toqgħod għal dan, mhux pereżempju tipprova xi ħaġa oħra. Ħanejdlek kif kienet l-affuri li jibdejt nitħarreġ fuq l-ispiritu pront. Qed tifhimni? U għana pereżempju fil-għoli kien mhix ma nħebbux u ma nħebbux pjaċir bih. Allura għalhekk qatt ma provajt nipprova li ngħid ħanet naqbad naħan niftit lilu, tifhem? Issa, smajnik tanni dawk l-10 minuti fil-masabek, inti meta tagħmel għanja, xi tfittex eżatt? Per eżempju, hemmhekk smajna il-bidu tas-sija għandna li għamiltu. Issa, kienet ikelmek Fredu tal-Marsa u xkont qiegħed tfittex eżatt? Inti bdiet titkellmu għaliex ġijanni miegħek u għax mhux nies u affarijiet bħal dawn. Li ħafimni, li kienet li ju għal ġie fil-ħanut minħabba Joseph. Sewa. Li Joseph sit il-ħanut. Sit il-ħanut, sewa. Allura minħabba fina ma ġiex. Ħessejta jien. Sewa. Allora duk naqbdu argument aħna. Sewa. Li nħess li jiena ma ħessejtix kelmu f'sik posta. Allura nittakku fuq. Sewa. Ħannora l-argument fejn u jgħid u biex inhu ġej. Mbagħad naqbdu argument bejnietna. U daqqa titilfu u oħra tirbħax dola. Min jgħid li jiena xekk u xekk u xekk u qed ikkellem għasif ħana. Għax toft murar sijana, tabla xsib toħroġ l-ok sijana, stess tara l-lum sijana ħarġit li. U għaw minn imur maħsub kultant għallana, u aktar ma tmur maħsub għallana, aktar it-terra li satanna ħazin. Għax inti ma dux fuq sa' kelmek tijabek. Allora kif sa' tmur maħsub għallana? Fil-fatt inti darba li l-kontat li niftakar kont impressjonajtni bija, kontetti l-għana lotterija. Lotterija, zatt. Xie tejt bejdi l-għana xogħol s-semmija tagħna. Lotterija taf xi ġifieri, bħalma qed nirreferi issa. Li tmur maħsub għal sijana u tfallilek. Mbagħad ma tmur bl-ebda ħsieb u tagħmel sijana li inti stess tara sijana ħarġit li. Għax fil-għana mistux tmur maħsub. Għax bħalma ġiġo referejtu, bħalma ġiġo għed. Kull min imur maħsub għallana, għalija ma jkunx għallej. Għax dan ismu mija u spiritu prontu. Għalija ma jkunx għallej. Għattifimni għax l-mort maħsub. Sinjal li inti minn tix kapaċi s-solvi. Jekk jaqbadlek argumenti ħor biex s-solvija. Allura kif jista' jkun li timxi? Fdol il-metritu tal-spiritu pront li tmur maħsub. Qatt. Dik m'għandha tkun qatt. U hemm bżonn bejnietna, hemm bżonn li nitgħalmu huwa di. U hemm bżonn li ninsew kollox nitilqu kollox wara spallajna u nerġgħu naqbdu. Katina waħda u rutina waħda u kulħadd jimxi jitfit u kulħadd jieħu pjaċir wieħed mal-ieħor u kulħadd jgħin wieħed il-ieħor, mhux wieħed ifixkel il-ieħor. Illum il-ġurnata hawn tliet ħwienet tal-għandna, ja. Għaw ta' dullu għetnejlek jien ta' Joseph fej ta' Torn il-Marsa. Għaw ta' ġanna z-zejtun, għaw ta' ċal iż-zubina biex tal-buċi tal-pieta, għaw fej tuħu pjaċir, onormi ju. Għettifimni u bħala post jien inħess li fejn għandu ċali jemmisfel biex tal-buċi u għal-izbaħ post li għaw multa, jiet għal-kwiet, u t-tifastidju l-ħat, fimni. Jiet kif għandu jkun. Imma il-għalla bejnietna memx dik il-kooperazzjoni. Tlifni għal kollox tlifna l-valur tal-ġulija bejnietna l-Malti. Li hu ħażina. Ija ħażina ħafna. Ma sieħbek il-Multi. Li Multi bħolo. Ħatu qottejta xek u xek u xek. Illum rabaħ u darbaħ arbaħ tent. Ġara. Da memx il-pjena tal-mewt bejnietna. Diġi tek illum u darbaħ tiġi kek. U x-xogħol tagħna duku.
ħalli nisimgħu silta oħra minn dak dik is-sijana li intom qegħdin tannu l-aħħar darba. Of
Mek jina ringrazzjak lel, ringrazzjaw kol l-sħabek l-annejja, l-għollu Giler, Fredo Grima, u l-Zeppi Zebuġi, u nwedek li l-ġimma ġon il-taqaw, għom diskutu il-karriera tijak ta' għanni, u nisimaw kol xie silti toħra differenti. U l-kom iż-semmija nisedinkom għal-program ta' ġimma dila. Insemmikom.
Smajtu Tisqifa għall-Lana Tana, intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.